Kien nhar it-Tlieta kmieni fil-ghodu meta Joseph Portelli ta' 52 sena mill-Marsa kien involut f'inċident ikraħ ta' traffiku fi triq kbira San Guzepp Santa Venera. Portelli kien qed isuq karozza Toyota Vitz. Biex jevita karozza BMW li kienet ġejja mid-direzzjoni opposta huwa dahal f'waħda mill-kmieni tal-akwadott. Ir-raġel ittieħed minnu fih l-Star Mater Dei sofri minn ġrieħ gravi u tilef il-battalja l-ħajtu tard fil-lejl ta' bejn l-Erbgħa u l-Ħamis. Persuni li nhar it-Tlieta fil-ghodu kienu fuq il-post fil-ħin tal-inċident qalu li raw karozza BMW sewda taqbeż xi karozzi. Is-sewwieq ta' Toyota Vitz illi sab il-BMW ma' wiċċu ġibet lejn xelluk u baqa' dieħel f'waħda mill-kmieni tal-akwadott faċċata tal-istitut ta' San Guzepp. Is-sewwieq tal-BMW żagħżugħ minn Birkirkara baqa' sejjer iżda nqabad mill-pulizija wara li xi ħadd illi ra l-inċident iseħħ kiteb subajh in-numru ta' reġistrazzjoni tal-BMW fuq il-karozza Toyota Vitz li kienet maħbuta fuq in-naħa l-oħra ta' triq. Meta ġie interrogat iż-żagħżugħ Karkaris ammetta li kien qed jaqbeż xi karozzi imma danakollu skontu ma kienx jaf bl-inċident u għalhekk ma waqafx biex jara x'ġaralu l-vittma. Dan kien it-tielet inċident fatali għal din is-sena wara li iktar kmieni dan ix-xahar it-toroq Maltin ħallew żewġ vittmi oħra. Fl-10 tax-xahar sewwieq ta' mutur BMW ta' 60 sena mill-Mosta tilef ħajtu wara li kien involut f'ħabta head-on fiċ-Ċirkewwa. Fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet anzjan ta' 83 sena minn Birkirkara miet f'inċident ta' traffiku fi triq l-imdina ħażabuġ.